Il-Eurostat qed turi kif Malti hija fost l-aqwa 10 pajjiżi li naqsu l-intensità tal-emissjonijiet. Fir-rapport tagħha l-Eurostat urid kif Malta fl-2023 kien hemm 6443 kilo ta' emissjonijiet. Dan ifisser tnaqqis ta' 2.7% mill-2022. F'Ċipru, l-Latvija u l-Slovakkja l-emissjonijiet imqablin ma' xulxin żdiedu fl-2023. Min-naħa l-oħra fid-Danimarka, l-Awstralja, r-Rumanija u l-Iżvezja l-emissjonijiet bejniethom naqsu daqs jew ftit inqas milli naqsu f'pajjiżna, iżda ħafna aktar importanti minn dan kollu, ir-rapport tal-Eurostat jindika li l-intensità tal-emissjonijiet meta tqis l-attività ekonomika, jiġifieri kemm emissjonijiet isiru għal kull euro ta' valur miżjud li jiġi kreat, naqsu bi 32% bejn l-2013 u l-2023. Malta fil-fatt hija l-10 pajjiż fl-Unjoni li aktar li naqqas l-intensità tal-emissjonijiet iġġenerata mill-attività ekonomika. Meta wieħed jagħti ħarsa lejn il-pajjiżi membri taż-żona euro, Malta qiegħda fit-8 post. Waħda mir-raġunijiet ewlenija wara tnaqqis l-intensità tal-emissjonijiet f'Malta kienet il-qalba mill-heavy fuel oil għal gas naturali. Fl-istess kien f'pajjiżna l-maġġor parti ta' tkabbir ekonomiku seħħ fl-industrija tas-servizzi, partikolarment dawk diġitali. Dawn ftit li xejn jikkreaw emissjonijiet li jniġsu għalhekk iktar ma jiżdiedu, ftit li xejn iwasslu għal impatt ambjentali negattiv. Dwar dan kollu trabna reazzjonijiet tal-Ministru responsabbli mill-qasam tal-Enerġija Mirjam Dalli. Dan il-progress li rajna fl-aħħar snin fejn inti tara tnaqqis meta kkumparat ukoll ma' tkabbir ekonomiku tal-pajjiż jorbot mal-impenn li qegħdin nagħtu lill-Kummissjoni Ewropea fejn permezz tal-pjan tagħna, pjan nazzjonali dwar l-emissjonijiet u anke l-klima. Qegħdin nimpenjaw ruħna li sas-sena 2030 inkunu naqqasna l-emissjonijiet b'aktar minn 40%.